Nal-erba li għaddew, grupp ta' 10 żgħażagħ Maltin kienu fost miet ta' clubbers li ħalsu l-flus biex jattendu għall-parti ta' DJ Tiesto fil-Club Disco Colossos Florida Mar. Iżda dal-parti ma sarx għaliex DJ Tiesto ma tfaċċax. Iż-żgħażagħ preżenti li ħalsu biex jaraw lil Tiesto f'dak il-ħin ħolqu kommozzjoni. Minn 10 il-flus lura, oħrajn għaliex bdew jipprotestaw. F'dan il-ħin il-pulizija ta' kontra l-irveli jiddaħlu fil-klab u bdew jisparaw bullets tal-lastiku. Daħlu l-pulizija rajt pulis bil-baleklava wekk u qabdu jagħtu lil kulħadd li kien hemm quddiemhom. Me and my friend panicked obviously. I have photos of the rajt pulis. Jattakkaw nies innoċenti, we were innocent people, qabdu jagħtu bl-addoċċ, jisparaw fuq in-nies bl-addoċċ, bil-lembuba bl-addoċċ. It was very scary, it was very scary. Il-ħin li ġara l-inċident kien l-ħabta ta' sjaw nofs tal-ħamis filgħodu, kif tirrakkonta din iż-żagħżugħa Maltija illi tkellmet minn Spanja ma' One News. Il-klabb qalli Tiesto kien hemmhekk, Tiesto anke morna on the official site kien hemm miktub li ħajkun hemm jiġifieri. We didn't see him. This happened at 1 o'clock, 1:30 in the morning. Infatti, għata d-daw xitlet darbit u reġa jieġi u bat nistenna u kwarta ta' kif. Fost l-erba mid-żagħżugħ u żagħżugħa li kien hemm fil-klabb, dak il-ħin kien hemm matta Franċiżi u Taljani. Il-ġurnal Inglis Telegraph li rapporta dil-aħbar għal il-pulizija tal-irveljiet Spanjola bdew jisparaw il-balal tal-lastiku wara li żgħażagħ li kienu kollha fis-sakra ma rridux jitilqu l-barra mid-disco. Lore de Mare f'Costa Brava, destinazzjoni magħrufa għad-divertiment ta' spiss qed tispiċċa fil-mira ta' ġlied bejn niż-żgħażagħ u l-pulizija. Żgħażagħ sitra xahar li għadda żgħażugħ Ingliż inqatel wara ġlieda ma' grupp ta' żgħażagħ Franċiżi. Intant dwar dan il-każ fuq Twitter, DJ Tiesto skuża ruħu li ma nrax l-impenn għal dan il-parti minkejja li dan kien ilu reklamat għal diversi ġimgħat.